It-tabib Patrick Zara huwa tabib ta' tfal, missier ta' żewġ tfal u residenti fin-naħa t'isfel ta' Malta. Ma' One News it-tabib Zara jitkellem dwar l-aħħar żviluppi tal-jiem li għaddew fil-qasam tal-enerġija. It-tabib Zara jesprimi tħassib tiegħu u ta' residenti oħra bħalu fin-naħa t'isfel ta' Malta dwar l-impjant tal-BWSC u l-użu tal-heavy fuel oil. Imur lura fi żmien meta l-ewwel darba ħareġ fil-beraħ li l-Gvern għażel li jmur għal power station li taħdem bil-heavy fuel oil u kif hu mal-ewwel allarma ruħu. It-tabib Patrick Zara jgħidilna kif tkellem ma' esponenti tal-Gvern u tal-Partit Nazzjonalista dwar dan l-inkwiet tiegħu dwar l-impjant tal-BWSC. From day one ili niltaqa' ma' nies u ltqajt ma' diversi, ktibt diversi jittri, ltqajt ma' diversi nies, inkluż mal-Ministru Tonja Fenek, inkluż ma' Boris Ravir, inkluż ma' ħafna nies, ma' ħafna mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista li jirrappreżentaw il-5 distret. It-tabib Zara jispjega lil One News xi tweġiba ħa mingħand l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista dwar dan l-inkwiet tiegħu. On the whole right Tom jippruvaw jiġġustifikaw il-fatt li qed taħdmu power station bil-heavy fuel oil billi jippruvaw serħunna rasna li din ma tagħmilx ħsara. Però jiena qaskni ġo kamra għal 10 snin ma' xi ħadd ma ħarnexxi li konvinċini li taħraq il-heavy fuel oil 10 kilometri il-bogħod mill-imħadda ta' olji di mhux qed tagħmilha ħsara. U wara li sab il-bibien magħluqin min-naħa tal-Gvern, it-tabib Zara talab biex jiltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat biex jiddiskuti l-problemi marbuta mal-impjant tal-BWSC. U meta rajt li bażikament qed insib ħajt magħluq ma kellix alternattiva oħra u flimkien ma' numru ta' neighbors dan ilu a few years now. Konna minn appuntament through someone kien arranġan appuntament ma' Joseph Muscat u għax jingħatla daw isom ma jridux jagħtu każ saħħa ta' għajna għax l-oppożizzjoni x'taħseb tagħtix importanza, rilevanza lil saħħitna u l-ambjent fejn ngħixu. Meta mort kien mill-ewwel qal li jaqbel magħna u li l-ħsieb tiegħu huwa li ma jħaddimx bil-heavy fuel oil. Ma' One News it-tabib Zara jgħid li Joseph Muscat ħareġ bi proposta ħafna aħjar minn kemm kien qiegħed jistenna huwa. Nsaqsejtu għatlu ma mhux wieda ġo kamra, inti lesta tagħmilha pubblika di? Kien qal li fil-mument opportun nagħmilha pubblika. U jien rajtu baqa konsistenti, anzi dil-proposta rajta d-deliverja iktar mill-li kont nistenna. Jitkellem ukoll ma' One News dwar esperjenzi li kellu bħala resident fin-naħa t'isfel ta' Malta bl-impjant tal-BWSC. Jien l-ewwel darba li nħsat kont niżel nagħmel vista Marsa Xlok u rajt daħna ħamra isa kannella, isa ħamrija, kull ħamrija miexja lejn naħa ta' Birsebbuġa. L-effett fuq line, issa forsi dan għax inti mhux kull pollutant li qed tara jagħmel ħsara, ħafna drabi jagħmel ħsara dak li ma tarax. Imma l-effett fuq line kien ikraħ ħafna. Sfortunatament din minn dak iż-żmien law rajta kemm il-darba, mhux imma f'dik il-kwantità, però rajta kemm il-darba u sal-bieraħ kont in kuntatt ma' nies li jqogħdu Marsa Xlok u l-istess raw din id-daħna ħamra. It-tabib Patrick Zara jgħid li jilqa' b'mod pożittiv ħafna l-investiment li jipproponi l-Partit Laburista għal arja aktar nadifa. Jiena bħala tabib, bħala missier ta' ġiex tfal ma nistax ma nilqaħiex b'mod pożittiv. Mhux biss il-fatt li qed jipproponi li jibda jħaddem il-power stations tagħna bil-gas, però iktar u iktar li jikkommissjona jwaqqaf mill-użu l-power station qadima ta' Dellimara. Inti jekk tara l-emissions li ġej minn dak l-impjant, l-impjant l-antiki ħammeġ id-doppju tal-impjant il-ġdid.